Tfittxija intensiva fil-baħar bejn Tastema u San Ġiljan wara li l-forzi armati daħlulhom rapport li persuna illi kienet qiegħda tom allegatament intlaqtet minn speedboat li ma speedboat baqgħet sejra minn fuq il-post. One News huwa informati li l-speedboat li qed jfittxu l-pulizija hija ta' kulur isfar. Il-każ seħħ għall-ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar. Kien turist li huwa alloġġjat f'lokanda fi qrib illi jagħmel rapport lill-pulizija wara li qal illi ra kollox iseħħ quddiem għajnejh. Nifmu li dan it-turist informa lill-pulizija li filli ra persuna qed tom u wara li għaddiet l-speedboat ma rajiex aktar. Kien dan it-turist li qal lill-pulizija li dak il-ħin minn fejn il-persuna li kienet qed tom għaddiet veloċità qawwija speedboat safra li baqgħet tinstaq lejn id-direzzjoni ta' Għawdex. Full post minnu fih intbagħtet il-patrol boat P21 u helikopter tal-Forzi Armati illi fittxew fil-post indikat mit-turist li mhux post f'żona tal-Awm. Fuq il-post intbagħtu wkoll żewġ dinghies, wieħed tal-Pulizija u ieħor tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll għaddas tal-EOD tal-Forzi Armati. Sa issa mhix magħrufa l-identità tal-persuna li allegatament intlaqtet mill-speedboat. Peress li jidher li l-persuna kienet qed tom weħeda jekk ma jinstabx il-katavru, il-pulizija tistenna li jsir rapport lira ta' persuna nieqsa sabiex tiġi identifikata din il-persuna. One News huwa informat li l-pulizija mill-asta ta' San Ġiljan elevaw il-filmati mill-kameras tas-sigurtà tal-lukandi fl-akwati sabiex jidentifikaw is-speedboat involuta u l-mod ta' kif seħħ l-inċident.